Ja le nar. Supereroj Alex, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Għajni, supereroj Alex, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Papa għandu bżonn l-għajnuna tiegħi, irrid ngħinu. Għandi bżonn kostum ta' supereroj. Alex lesta s-salvataġġ. Ejja morru! Għajnuna. Hawn. Tinkwetax se ngħinek. Mhux il-Mars Mallow, id-dar. Okay. Lest. Grazzi ħafna, Alex, grazzi ħafna. Ciao ciao. Grazzi ħafna. Wow, bużieqa ta' Pokémon, Iva! It-tieni bużieqa. Wow, it-tielet bużieqa, ejja nħallu l-bużieqi tagħna hawn. Ja le, il-bużieqi tiegħi. Supereroj Alex. Supereroj Alex, ejni. Ja le, Dasha għanda bżon l-għajnuna tiegħi. Għandi bżon kostum ta' supereroj. Kostum ta' Batman. Ejja najnu lil Dasha. Kif nista' ngħinek, Dasha, tlift il-bużieqi tiegħi fis-sema. Wow, grazzi ħafna, Alex, grazzi Alex. X'inhu dan? U ħad li l-ġelat tiegħi. Alex, għandi bżonn l-għajnuna. Alex, għandi bżonn l-għajnuna. Steffi għandha bżonn l-għajnuna tiegħi. Għandi bżonn il-kostum speċjali tiegħi. Steffi għandha bżonn l-għajnuna tiegħi. Irrid aktar ġelat. Aktar ġelat. Iqaf hemmhekk. Ejja hawn, żgħid. Hey int, alien zombie, tiċċaqlax. Hey, ejja nwaqfu lil dan l-alien zombie flimkien, Alex ejja. Iva, aqbdu, guys. Bravo. Grazzi ħafna tal-li entuni. Ejnu lill-oħrajn u kunu supereroj kuljum. Hawnhekk, Spider-Man, din il-kamra tiegħek. Ara naqra, din id-dar tas-superheroes hija tassew divertenti.
Ja, ħares din bastun maġiku. Le, dan il-bastun maġiku tiegħi. Le, tiegħi. Oh, upsi. Is-superheroes kollha sparixxew. Iva, ejja mmorru nfittxuhom. Ara naqra, Hulk qiegħed hawn. Ajma le, Hulk se jkisser kollox. Għandi bżonn insib il-bastun maġiku tiegħi. Wej, Captain America. Captain America huwa supereroj tas-sew qalbini. Għandu dan it-tarka tal-aġeb li jitfaħħa bħal frisbee. Right dan. Aj, irrid inwaqaf dan. Iva, battu. Iva, qed jaħdem. Wasal iż-żmien li nerġa' npoġġik lura. Għalex nista' nieħu l-bastun. Naħseb li sibt supereroj. Tajjeb, inkompli nfittex. Dan Iron Man huwa intelligenti ħafna u jibni l-aktar teknoloġija tal-aġeb. Iron Man jista' jtira x'għandu libsa qawwija blazers u magnijiet. Nista' nisparalek, Iron Man. U xejn sabiħ, Iron Man. Ejja nerġgħu npoġġuk lura. Lest, ejja nsibu l-ieħor. Ija, x'inhu dan? Dan anqbuta? Dan Spider-Man. Huwa veloċi ħafna. Jitla mal-ħitan u jispara l-anqbut, imma daħal 50 inkwiet. Jien imwaħħal. Jekk jogħġbok għejni noħroġ mill-anbuta. Tajjeb, ngħinek. Tajjeb, Spider-Man, wasal iż-żmien li tmur lura dar. Jiddispjaċini, Spider-Man, imma rridu mmorru. Għandi bżonn dan. Grazzi. Nista' nisma' xi ħaġa hemm ġew. X'inhu dan? Ja, Batman. Ara naqra, x'diżastru, Batman. Ejja, Batman, int kbir wisq għal dan il-kamra tal-banju. Ejja, oħroġ. Is-simbolu ta' Batman huwa frifet il-lejl u jilbes libsa sabiħa u jipproteġi l-belt il-lejl kollu. Ejja nsibulek post aħjar. Perfett. Għalex waqaf. X'ġara? Jien irrid biss insuq il-karozza tiegħi ta' Spider-Man. Għalex tinsix qatt fadlilna nsibu 2 superheroes. Hawn, hu l-bastun u fittex lil Venom. Jibżani ħafna. Wow! Dak Venom. Jista' jitla mal-ħitan u għandu tentakli twal ħafna. Venom huwa b'saħħtu ħafna u ftit tal-biża, imma kultant ikun xi ftit umoristiku. Wasal iż-żmien li tmur lura, Venom. Battu. Ħares lejk, baby Venom żgħir. Issa żgur nistgħu finalment nilagħbu. Stenna, għalex, kamra waħda għadha vojta. Ajma le, insejna lil Hulk. Iva, ejja mmorru nfittxu. Tisma' dak, naħseb li hu.
Inħbew. Kont taf li Hulk huwa ġgant enormi b'qalb tas-sew tajba. U jista' jfarrak kollox fi triqtu. Irridu nwaqfu dan. Ajjaj, ma jaħdimx. Ejja, jekk jogħġbok, aħna mitlufin. Le, u issa x'namlu? Ajma, ġej. Kemm hu tal-biża, għamel xi ħaġa. Yay! Proceed, Alex. Ejja npoġġuh lura. Badnihom kollha. Mhux mill-ġdid. Ajjaj, aħarbu. Frowley. Cikulata. Vanilla. Toppings. Oops. Wow. Gelat. X'għandek għalija? Ċikkulata tajjeb ħafna. Okay. Nista' nieħu dan. Ja le, dan ġelat fals. Irrid ieħor. Dak veru. Ara, Frowley. Riħa tajba. Lanqas dan mu veru. Atini ieħor. Okay. Ja, din xi toma hi. Vanilla. Vanilla. Mhux mill-ġdid. Fu. Ejja mmorru l-ħanut nixtru wieħed veru. Ejja. Ġelat. Ara, Alex, ġelat. Ja, ġelat talm u mess. Imma l-ewwel irridu niċċekkjaw l-ingredjenti. Ħalib u zokkor. Sokkor, mhux tajjeb għas-saħħa. Alex, ejja nagħmlu ġelat ħomemada stess. Irridu nixtru l-ingredjenti kollha għal ġelat ħomemaj. Ejja,
Għalex? Ara, dullija. Dullija, ejja nieħduha. Ananas. Iva. Għal-ġelat tajjeb għas-saħħa. Wow! Tuffieħ fejn hu? Ejja nieħdu ftit tuffieħ. Tuffieħ. Berries? Għalex insejna l-berries. Żgur, ejja. Okay. Ejja morru d-dar. Mela, ejja nibdew namlu ġelat mingħajr zokkor. Waħda, tnejn, tlieta. Ja, għandi blender. Li ma toma l-ewwel ananas jew dullija. Ananas. Okay. Ananas, okej. Tajjeb. Tlieta. Wow! Erba. Ħamsa. Sitta. Seba. Tminja. Tminja biżejjed, naħseb. Okay. Naħseb li biżejjed. Ejja nimlew il-forom tal-ġelat. Mem, sabiħa dik. U l-unicorn, wow, sabiħ. Wow! U flamingo wkoll. Flamingo. Dullija. Ja, dullija. Ejja nibdew. Kemm hu tad-daħ. Issa frawli. Okay. Waħda. Seba. Seba. Tminja. Disa. Et tikdebli, zaħir. Tnejn. Tnejn. Seba. Seba. Tminja. Oops. Waħda. Waħda. Tnejn. Seba. Tuffieħ. Tuffieħ. Okay. Tuffiħa u l-kiwi. Ejja naqtaħom. Waħda, tnejn, tlieta. Ja, wow. Tajjeb ħafna. Isu kiwi. Joġbok il-kiwi. Kemm hu tajjeb bira. Kemm tfuħ tajjeb. Iva. U mingħajr zokkor. Tuffieħa. Ejja nagħluhom. U npoġġuh fil-friġġ. Aha! Okay. Ġelat. Wow! Hudu! Ġelat veru mingħajr zokkor. Il-familja kollha tista' tikol minnu. Bnina. Grazzi. Hello. Ġelat.